Il-kisba tar-Repubblika kienet waħda mill-aktar importanti fl-istorja ta' pajjiżna, kif deskritta mill-eks Prim Ministri ta' Malta Joseph Muscat u Alfred Sant f'kummenti ma' One News. Feluq il-50 sena minn din il-ġraja storika li għall-ewwel darba rat li l-Malta jkollha president tagħha minflok il-gvernatur li kien iwieġeb lill-Kuruna Brittanika. Iż-żewġ eks mexxija tal-Partit Laburista nnutaw kif ir-Repubblika kienet kisba li timxi id fit flimkien ma' dik tal-indipendenza 10 snin qabel u tluq tal-bażi Ingliża minn pajjiżna 5 snin wara. Dr. Joseph Muscat qal li bil-kisba ta' Repubblika pajjiżna laħaq il-qofol tiegħu. Hawnhekk innota kif dakinhar il-Parlament ivvota bi kważi unanimità. Minnu nnifsu dak naraħ bħala xi ħaġa kbira, xi ħaġa li forsi nifhmu iktar kemm hija sinifikanti meta nħarsu lejn pajjiżi oħra li għadhom għaddejjin dak id-dibattitu. Kien żvilupp ovvju, demokratiku u kbir, importantissimu li naħseb tatna il-qabża psikoloġika nara jien biex insiru verament stat. Min-naħa tiegħu Dr. Alfred Sant semma li l-ġraja ta' 50 sena ilu kienet tarġa fl-iżvilupp kostituzzjonali, politiku u soċjali ta' pajjiżna. Tarġa, wara tarġa, wara tarġa, indipendenza, repubblika, neutralità. U naħseb jien li dawn kienu żviluppi li taw rieda lil poplu Malti u għawċi l-identità tiegħu jisaħħaħa, jħarisha u jippromovija b'mod li allura mbagħad ksibna kif fiduċja fl-ekonomija tagħna, fis-soċjetà tagħna, fil-kultura tagħna u stajna nibqgħu navanzaw. Dr. Sant kompla jgħid magħna kif 50 sena wara ir-Repubblika turi b'mod ċar is-sinjal qawwi tal-fiduċja li l-poplu Malti kiseb fih innifsu.